Il-wieħed jagħti semu fil-politika għalli jana raħ kontribut lejn is-soċjetà Maltija. Għażlet li nkun involut fil-ħdan il-Partit Laburista li x'dan huwa l-Partit taż-żgħażagħ, dan huwa partit li jara fi jinbidel ma' żminijiet. U dan huwa partit li jagħti l-opportunitajiet. Jiena ili mal 35 sena volontiera fil-partit. Jiena ħassejt il-bżonn li nagħti semmi fil-Partit Laburista biex verament dak li nemmen fih narhom fis-seħħ. Naħseb li tkun involut ġo partit ma tfissirx sempliċement li jkollok simpatija jew naħa li oħra. Iżda li tkun pożizzjoni li tinfluwenza xi kien qed jiġri fis-soċjetà madwarek. Burin li fil-movement meta tidħol il-kwartieri ta' Rażażagħ dak l-entużjażmu b'dik barra l-enerġija b'da l-idea ġodda. Malta enerġija pożittiva. Għaliex Malta? X'Malta hija artna, artna li għalija nagħmlu kollox, Malta l-ewwel u qabel kollox, għaliex enerġija? Għax anke min ma jaqbilx magħna jaf u jammetti illi dan huwa gvern illi għandu enerġija kbira. U għaliex pożittivi? Għaliex fil-verità ma jinteressinix li noqogħdu nikkritikaw il-ħadd ieħor. Jinteressana li nuru lill-poplu x'għamilna s'issa u x'ħankomplu nagħmlu minn issa l qudiem. U aħna rridu nerġgħu nikbu l-istorja, rridu nkunu l-ewwel gvern illi jirbaħ l-elezzjonijiet tal-Parlament.